Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa qed jiċċelebra l-15-il sena mill-ġemellaġġ bejn ir-raħal tal-Mellieħa u l-Belt ta' Ajanapa f'Ċipru. Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek laqa lis-sindku u membri oħra ta' din il-muniċipalità fejn flimkien tkellmu dwar bosta tiem li jaffettwaw iċ-ċittadini Ċipriotti u dwar ir-relazzjoni tagħhom ma' pajjiżna u mal-Partit Nazzjonalista. Bħal Mellieħa anke Ajanapa hija destinazzjoni turistika popolari fejn f'Ċipru u tul is-snin ġibdet diversi viżitaturi minn Malta. Kunsill Lokali tal-Mellieħa ser ikun qed jagħmel ċerimonja flimkien ma' laqda korali orkestrali Marija Bambina biex jirkonoxxi l-ħbiberija li ġab dan il-ġemellaġġ bejn iż-żewġ komunitajiet. Delegazzjoni li waslet f'pajjiżna hija magħmula mis-Sindku ta' Ajanapa Kristos Dantu u l-Viċi Sindku Annotis Kristu u Marcos Kumi li se jkunu qed jingħaqdu f'bosta attivitajiet fil-jiem li ġejjin. Preżenti għal din il-laqgħa fid-dar ċentrali kien hemm is-Sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikallef flimkien mal-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista.